La tkun għadek fletta tajjeb, is-sess l-huwa importanti, jew għal-bniedem. Sekku ma dik Jena ma nafx żgur. Xej minn da, billi. Xej minn da. Issa ħansaqsikom xi ħaġa oħra. Isma', intom tew min? Minnu l-kbir? Bijajt. Jiena ngħid li huwa l-kbir u dak jgħid li huwa l-kbir. Jgħidu li min ħareġ l-aħħar jgħidu li huwa l-kbir. Jew li ħabba tal-iktar fil-verità. Nifhem jien, nifhem jien. U minnu l-iktar kwiet minnkom? Jien. Ent. Dan li żjed li mqaret. Jidher nittien. Ekku. Mhux vera? Le, Le. Tħobb imma. le, mhux għax il-ħabbu. Għadek tajjeb. Għal-ħares le, Kemm għandkom żmien? 62. Għadkom sew għalla jbi għal 20. bejnietkom? Isma', x'isimkom? Franz u Rejn. Minn hawnhekk intom? Ejwa. Paulisti aħna. Isma' vera li ma tejweġġew wieħed iħossa liħor? Ejwa, veru. Vera? Veru. Ġieli. Nista' tikdaqqa u nara kif tħossix? Bħalissa mhux sattina. Smani, issa mhux ħattina Bħalissa daqqa. kienna Inti kittina b'daqqa daqqa. oħra. Naqbżu fuq. Ħasruni. Intu kitnej. Ħaniprofa waħda żgħira. Ħana. Kważi ħossejta. U allura taħdem l-istess b'affarijiet oħra jekk tkun qed tieħu pjaċir int. Ma nafx issa-dik. Ma nafx. Aħna ma nafux, xo. Dak ma tafx int minn tidu jkun jaf jien. Grazzi tew min. Thank you. Għammentu qatt ma tew min daqshekk kbar jiena kollha żgħar Waħda żgħar, kull ma fejna xarpiedi bejt ngħid. Kien hemm xi żmien li tilbsu l-istess? Ejwa. Issa le. Issa, vimni għax issa madnix, weħed iż-żaweġ li hemm u l-oħor iż-żaweġ l-ewwel allura. Il-mara tħobbu hekk, u l-oħra tħobbu hekk. Il-dak tħobbu bil-ċof, u jiena li ħobbni bil-ingravata. Ajma kemm huma ħelwin. Dawn huma it-tewmin ta' raħal ġdid illi flimkien jaqdu 10 piedi. Daqshekk. Mhux iktar. Le, ma xafna.